Fluneka partita ta' sit fit-toni bedzina stadium birkirkara il-bul il-gudja iskor ta' tleta abujet f-partita li kienet kontrollata m referi Filip Farruġa li kemme jom l-assistenti dan konsultana u Edward Spiteri birrab uffiċel kun Daniel Asa. Birkirkara fetħu l-skor propju flow il-perik l-wet u fl-14 minuta meta Denis Ribeiro xeħed cross Michel bil-goalkeeper ta' gudja Glenn blokka parzialment Biex mir-ribond kien għazvaldo jori li permesta xut minn barra l-kaxxan ma tal da ċans li l-golkiper ta' gudja bil-ballun jintemfer ufna ta' xibka. L-istribes komplu fuq l-offensiva u fl-erba' minuta li stessi jori minn pozizjoni li kellu xut jaw l ftit barra. Dan kien preludju għat-tini ta' xom minuti biswara meta' Enzo denil Cabrera bda' mil viċin tefa' l-ballun fil-xibka. U li l-Stripes ma kienux kontenti bizzied biz l-skore kif mal- l t-tini ħarġu ferm aggressivi u f-47 minuti u ma skore u t telet għu taħħom. Meta l-ballun wasal għanta zvalda jori l min taħt l-lasta t ballun fir-rokna ta' xibka biex bekk il-reġistra doppietta personali. Għudja naqsu l-marġini tal l-skor fi 82 minuta meta wara l-profitta minn indeċiżjoni fi d-difiza ta' birgir kara naga il vicin ballun fi xibka. tintem il-partita kirkara ta' għudjon it twjed bil perta tal-loba jentaz għal-zvaldu għijorja tabir kirkara.